Biża fil-Ġermanja, żraben u ħwejjeġ fl-art, pushers maqlubin. 28 ruħ inkluż tfal indarbu wara li karozza saqet fuq in-nies fi Munich. Il-każ seħħ fl-inħawi ta' Dachauer Strass. Il-karozza saqet għal fuq in-nies għal ħabta tal-10 ta' filgħodu. Minnu fih skattat operazzjoni kbira mill-pulizija mill-art u fl-ajru. Il-ġemma li ntlaqtet kienet qed tieħu sehem f'dimostrazzjoni organizzata minn trade union ewlenija fil-pajjiż. Irrapportat li tal-anqas żewġ persuni weġġaw serjament, min-naħa l-oħra mhix konfermata l-mewt ta' mara kif beda jiġi rrapportat. Ix-xufier huwa Afgan 24 sena li kien qed ifittex ażil u ġie arrestat fuq il-post. Is-suspettat kien magħruf mal-pulizija dwar serq u għal reati li wettaq brabta ma' droga. Il-Kanċellier Ġermaniż Olaf Scholz qal li s-suspettat għandu jiġi kkastigat u jrid iħalli l-pajjiż. L-inċident qed jiġi trattat bħala attentat. Il-każ seħħ lejliet konferenza dwar is-sigurtà li se titlaqqa proprju fi Munich bejn il-ġimgħa u l-Ħadd. Għalija mistennija jattendu diversi mexxejja dinjin fosthom il-President Ukren Volodymyr Zelensky u l-Viċi President tal-Istati Uniti J.D. Vance.